Għal darbohra żona frekwentata minn bosta kemm Maltin kif ukoll turisti ta' Kisisana f'dan Sliema spiċċat taħt il-lenti. Nara kif ix-xatt fejn jomu diversi reġa' spiċċa jkanġi birqajja ħodor ta' dranaġġ illi qed ikompli jniġġes iż-żona. Is-Sindku Nazzjonalista John Pillow appella lill-awtoritajiet sabiex jagħmel minn din il-kwistjoni priorità u jiġi stabbilit fejn hu s-sors ta' din in-nixxija ta' dranaġġ u insista li l-bajja għandha tiġi imnatfa għal ġid taċ-ċittadini. John Pillow insista li minkejja li fil-ġimgħat li għaddew kien sar tindif tal-blat u l-baħħar l-isbroff sfortunatament baqa' jseħħ u l-problema tidher ċar illi ma ġietx solvuta. Matul ix-xahar illi għadda d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali kien għalaq iż-żona ta' Kisisana għall-Awwiema minħabba ħruġ ieħor ta' dranaġġ fil-baħar u sintendi ir-riskju illi dan jista' jikkawża l-bniedem. Sint konsista li l-problema ġiet solvuta għal jumejn biss. U stqarr li din mhux problema tal-lum iżda ilha tippersisti għal madwar 5 snin għad-detriment taċ-ċittadini Maltin u Għawċin kif ukoll għat-turisti li jiġu jgawdu l-gżejjer tagħna.